L-edukazzjoni fis-snin bikrin tista' tagħmel differenza kbira fl-attitudni li l-istudenti jieħdu lejn il-bilingwiżmu. It-tim tal-Ilsienna tkellem ma' Dr Lara Ann Vella, koordinatriċi tat-taqsima tal-Politika Lingwistika fl-Edukazzjoni tal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu. Malta għandna il-vantaġġ li għandna żewġ lingwi uffiċjali, il-Malti u l-Ingliż. U bekk nistgħu ngħidu li aħna pajjiż bilingwi. Fil-fatt il-kelma bilingwiżmu tirreferi għall-użu taż-żewġ lingwi fis-soċjetà, fil-familji u anke wkoll aħna fl-edukazzjoni. Issa, il-bilingwiżmu speċjalment meta jiġi żviluppat ma' tfal żgħar għandu ħafna vantaġġi. L-ewwel nies it-tfal jistgħu jikkomunikaw ma' ħafna nies, anke iktar tard opportunitajiet ta' xogħol, imma mhux biss. Il-bilingwiżmu jgħin ukoll bil-mod kif jiżviluppa l-moħħ. Jgħin fil-flessibilità u fil-kreattività. Jiġifieri il-fatt li t-tfal tagħna jitgħallmu żewġ lingwi fis-snin bikrin, jiġri meta huma jkunu żgħar, għandu ħafna vantaġġi. Għal dan l-għan ġie żviluppat dokument li nsejħulu l-Politika Lingwistika għas-Snin Bikrin fejn dan joffri rakkomandazzjonijiet lill-ġenituri u lill-edukaturi fuq kif għandhom irawmu il-bilingwiżmu mat-tfal. Dan sar biex aħna nsaħħu l-patrimonju lingwistiku li għandna f'Malta. L-importanza li nagħtu lejn l-Ingliż bħala lingwa internazzjonali u dik tal-globalizzazzjoni u wkoll il-lingwa tagħna, il-lingwa Maltija li tagħtina sens ta' identità u ta' kultura u li taqgħadna lkoll flimkien. Il-ġenituri jistgħu jisaqsuna, allura x'nistgħu nagħmlu aħna biex aħna naċċertaw ruħna li t-tfal tagħna jiżviluppaw il-ħiliet tagħhom kemm fil-Malti u kemm fl-Ingliż. L-ewwel ħaġa importanti hija l-attitudnijiet. Mela, ikollok ġenituri li jixtiequ li t-tfal tagħhom jitgħallmu jitkellmu Malti sew, imma mbagħad b'xi mod ikun hemm xi forsi xi attitudnijiet negattivi lejn il-lingwa. Din tista' wkoll tapplika l-Ingliż ukoll. Ir-riċerkaturi li tfal li huma mdawrin b'attitudnijiet negattivi lejn lingwa mhumiex ħajkunu kapaċi jiżviluppawha. Din ukoll twassal imbagħad għal kompetenza limitata aktar tard. Marbut mal-attitudnijiet ukoll nistgħu nitkellmu wkoll fuq l-użu. Mela, ir-rakkomandazzjonijiet tal-ġenituri huma li il-persuna li tqatta l-iktar ħin mat-tfal, ngħidu l-om, missier u anke n-nanniet, jużaw l-iktar lingwa li huma komdi li jitkellmu. Mela, jekk il-om għalija tikkonsidra l-Malti bħala l-ewwel lingwa tagħha, għandha titkellem din il-lingwa mat-tarbija u tfal tagħha. Għandha tikkomunika magħhom taqralhom l-istejjer. L-importanti imma li din il-lingwa tintuża b'mod konsistenti u b'mod tajjeb. U x'inha ngħid? Mela, għandna ħafna ġenituri li huma konvinti li jużaw il-Malti ma' tfal tagħhom u hekk għandhom jagħmlu. Imma mbagħad fejn forsi ġieli jidħol xi nomi, b'xi mod jeqilbu għall-Ingliż. U pereżempju nisimgħu ġenituri jgħidu ejja ħadd ikol l-apple, le? Jew pereżempju ejja ħanaqralek il-book u nkomplu dawn in-nomi. Issa meta aħna niddiskutu mal-ġenituri xi kultant nsaqsuhom għaliex inti tuża dan il-kliem. Ġenituri jgħidulna għax jixtiequ li t-tfal tagħhom jitgħallmu l-kliem bl-Ingliż. Imma aħna mbagħad insaqsuhom allura bil-Malti m'għandhomx jitgħallmuhom ukoll. U xi ġenituri wkoll jgħidulna ġieli li forsi jħossu li dawn il-kliem huma iħfef għat-tfal tagħhom. Issa, l-ewwel punt li nixtieq nagħmel huwa li t-tfal għalihom m'hemmx lingwa tqila u m'hemmx lingwa ħafifa. Għat-tfal il-lingwi huma importanti huma bżonjużi u bihom jikkomunikaw. Mela għal tifel ta' sentej il-kelma book u l-kelma ktieb hija tal-istess toqol. Hija tal-istess importanza għax hekk ktieb għalih jirrappreżenta xi ħaġa pożittiva u li ħajqatta l-ħin mal-missier jew mal-om tiegħu, dan ħajjitgħallem kemm il-kelma book u kemm il-kelma ktieb jekk tintuża b'mod konsistenti. Ġifieri dan huwa punt li nixtiequ nafsu hawnhekk li meta l-ġenituri jażlu li jużaw lingwa mat-tfal tagħhom jużawha b'mod tajjeb u b'mod konsistenti. Dan ma jfissirx li mbagħad ma jesponux it-tfal tagħhom għat-tieni lingwa. Mela ngħidu naqraw kodba. Forsi nużaw anke t-teknoloġija, forsi nieħduhom mal sezzjonijiet ta' qari. U bekk it-tfal tagħna mill-ewwel ġranet ġifieri minn jkunu trabi jkunu esposti kemm għall-lingwa u kemm għall-lingwa l-oħra, ġifieri kemm il-Malti u kemm għall-Ingliż.
L-edukaturi wkoll aħna nħeġġuhom li l-ewwel nies irawmu attitudnijiet pożittivi anke fil-klassi u li jkun hemm bżonn għall-użu taż-żewġ lingwi fil-klassi tagħhom. Mela, jekk tifel 4 snin jidħol fil-klassi u l-għallimet tgħidlu li għalija importanti li hawnhekk nużaw kemm Malti u kemm l-Ingliż, ma pereżempju dan it-tifel jara biss kliem bil-Ingliż fil-klassi. Dan it-tifel meta jmur imiss il-librerija tal-klassi jara kodba biss bl-Ingliż. Mela x'inhu l-messaġġ li aħna nagħtu lit-tfal tagħna? Li il-Malti huwa importanti imma mhux preżenti pereżempju fil-klassi. Jiġifieri aħna meta nitkellmu fuq attitudnijiet anke mill-aspett tal-edukaturi u l-edukazzjoni, irridu nanalizzaw il-mod anke sottili kif aħna qegħdin nesprimuhom mat-tfal tagħna. U li fil-ħin tal-klassi jkun hemm ħin dedikat kemm għall-Malti u kemm għall-Ingliż b'mod konsistenti. Ilsienna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.